Nippruvaw flimkien l-Alleluja. Iġbarna hawnhekk illum festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl għalina tant sinifikanti. Ġejna hawnhekk ġibtu magħkom l-uliedkom, ġibtu magħkom tant ħsibijiet, tant passaġġi l hawn u l-hemm li tgħaddu minnhom biex qed idwasslu l dawn uliedkom għas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Ġejna hawnhekk biex niċċelebraw flimkien it-trasmissjoni tal-fidi li intom tagħmlu ta' kuljum, ta' kull mument. Meta bil-ħajja tagħkom, bl-eżempju tagħkom, tmexxu lil uliedkom f'dak l-impenn li ħadtu intom stess fil-magħmudija. Ejja għalhekk inqumu bil-wieqfa ħalli nilqgħu l-Isqof flimkien mal-konċelebranti miegħu ħalli niċċelebraw din l-Ewkaristija u nfaħru lil Mulej. Kantaw flimkien.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti jeżis, il-lejla nġbarna fl-imkien biex il-ġenituri iġeddu il-lum f'jum il-Mamudija ta' Malta meta nfakru in-nawfraġġju ta' San Pawl f'nofsna, iġeddu l-fidi u jġeddu r-rieda tagħhom, iġeddu r-rieda tagħkom eżis ġenituri li tgħaddu din il-fidi lil uliedkom għax il-fidi xi ħaġa sabiħa. Issa forsi mhux dejjem inqisuha bħala xi ħaġa sabiħa, però kemm nixtieq li narfu żbuħija u l-kobor ta' dak li nemmnu fih. U biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej u flimkien ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Mulej ħnina flimkien. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ejjew flimkien infaħru lil Alla billi ngħidu glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, fil-providenza tiegħek tal-aġeb, intoġbok li l-Apostlu Missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u jxandrilna l-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel li nibqgħu dejjem inroddu ħajr għad ħabri kull imħabba li huwa ramana u li nżommu sħiħu bla mittiefes it-talim li utana bil-kelma u bl-eżempji tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax inti ftaħt triq fil-baħar ukoll u mgħoddija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li inti tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Int ma tridx li hemm l-erf tiegħek ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għowda dgħajfa u jaqsmu qawwijin u sħaħ, imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġiganti l-kbar fuq dajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idek ħallit lid-dinja żerrija ta' nisel ġdid. Imbirka l-għowda li bija jsir il-ġid, il-kelma tal-mulej. Salmi sponsorjari ngħidu flimkien ħajroddu ħar lil mulej għal tjubitu. Ħajroddu ħar lil mulej għal tjubitu għall ġubijiet tiegħu mal-bnedmin u joffrulu sagrifiċċji ta' ratti l-ħajl u jxandru l-emejjel tiegħu bana fer-riħa. Ngħidu flimkien. Dawk li jbaħru fuq l-iċfna li jinnegozjaw fuq l-ibra bla tarf, raw ropri tal-mulej u li ġubijiet tiegħu f'qiegħ il-baħar. Ngħidu flimkien. U ordna u qajjem riefnu li anqal imwieġ il-baħar, ollew sa smewiet u niżlu sa qiegħ il-baħar, qalbhom bdiet ferfer bil-biża'. Ngħidu flimkien. Bdew jitbandlu u jixxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom, qajtu lil mulej fl-hemm tagħhom u mid-dwejjaq tagħhom ħelishom u bdiet inbidlet ir-riefnu f'żiffa u sikket mewġ il-baħar. Ngħidu flimkien.
Huma ferħu għax ibnazza u huwa wassalhom sal-port li xtaqu, ħajroddu ħar lil mulej għal tjubitu għall-ġubijiet tiegħu mal-bnedmin. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. B'ġirja waħda għaddejna taħt ir-rieħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu id-dajsa warajna u għalhekk tellowha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-luħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna l-mewġ iġorna miegħu. L-għada it-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwaddbu it-tabija il-baħar u fit-tielet jum irmew it-tagħmir tal-ġifen b'idejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kinitx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: Ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta, kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Imma issa inwissikom biex tagħmlu l-qalb, għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li anġlu ta' dak Alla li tiegħu jien u li lilu inqim u qalli: Tibżax, Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li dawk kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb, jien nemmen falla li hekk isir, sewa sew kif ħabbarli. Jien ħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuqejn lawn u lem fil-baħar ta' Adria. Għal ħabta ta' nofs il-lejl il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa il-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-prua. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: Jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għal rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: Issa ġajilkom 14 ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn, għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswielkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, ratt il-ħajl lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu bdew iħeffu il-ġifen u jwadbu il-qamħ il-baħar. X'ħin imbagħad sebaħ, l-art ma għarfuwiex, lemħu biss bajja biex tajta fiha
u qatowa li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmun. Imbagħad tellow il-qala iż-żejr ta' quddiem għar-riħ u erħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħabatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħħlu il-ġifen fuqha. Il-prua baqgħet imwaħħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma il-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-suldati riedu kieku joqtlu il-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom blawm. Iżda iċ-ċenturjun li ried isalva l-Pawlu ma ħallihx il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jomu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt min fuq twavel u min fuq bċejjeċ imkissra tal-ġifen u hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-arqa sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġiebu ruhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tefaħħom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset is-sħana ħarġet u qabdet majjit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla majdu bdew jgħidu wieħed lil ieħor. Dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jaraw jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħut marit bid-denji u d-diżinterija. Pawlu daħal ħdieħ, għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu il-morda l-oħra tal-gżira u fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Joġobkom inqumu bil-wieqa. Faħru lil-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha, għaliex qawwija hi l-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11: Morru fid-dinja kollha
xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu war li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma imbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Eżis studenti, Ġesu fil-ħajja tiegħu iltaqa' darbtejn ma' żgħażagħ bħalkom tamparkom tal-istess nejn tagħkom, darbtejn. Iltaqa' darba ma' tifla ta' 12 sena illi kienet marida u mietet fil-fatt. Il-ġenituri tagħha isejħulu u Ġesu jmur u jgħidilha dik il-kelma qawwija jgħidilha Talita, tifla, qum. U dik tqum u jagħtiha l-ħajja Ġesu. U darb'oħra jiltaqa' ma' mara armla mitilha raġel illi kellha tifel l-istess bejn wieħed u ieħor l-età tagħkom u dan ukoll marat u miet. U tistgħu timmaġinaw din il-mara armla li issa sfat spiċċat weħida x'kienet qed tħoss fija. U Ġesu iwaqqaf it-tebut jgħidilna l-Vanġelu. Imissu, iwaqfu u lil dak iż-żagħżugħ jgħidlu qiegħed ngħidlek qum. Kemm hu sabiħ Ġesu. Għax kull darba li jiltaqa' mal-istudenti, mal-adolescenti, maż-żgħażagħ, Ġesu jagħtihom enerġija, qawwa, kapaċità, ħajja illi qabel ma kellhomx. Eżis ġenituri, kemm taħdmu tistinkaw għal uliedkom, kemm tbagħtu għal uliedkom, kemm tinkwetaw għalihom u tagħmlu sew. U ta' dan intom eżis studenti għandkom tirringrazzjaw lill-ġenituri tagħkom. Għandkom tirringrazzjawhom ta' kemm iħobbukom, ta' kemm jaħdmu għalikom, ta' kemm jistinkaw għalikom. Mhux jaħdmu biss il-ġurnata, imma jaħdmu iktar milli għandhom bżonn għalikom. Ta' kemm jinkwetaw għalikom, ta' kemm jippuxjawkom, jimbuttawkom biex tistudjaw, ta' kemm jieħdu ħsieb is-saħħa tagħkom, ta' kemm jieħdu ħsieb l-iżvilupp intellettwali tagħkom, l-iskola tagħkom. Kemm jistinkaw u jaħdmu għalikom. U tagħmlu sew eżis ġenituri. U ta' dan, anki jekk illum mhumiex kapaċi jirringrazzjawkom, jew tħossu li kważi taqtfu u taħdmu tistinkaw għal xejn, imma ta' dan il-qudiem dawn l-istess uliedkom, il-qudiem bil-ħajja tagħhom, bil-persuna tagħhom, bil-kuntentizza tagħhom x'intarawhom jissetiljaw fil-ħajja lil dawn iż-żgħażagħ tagħkom, lil dawn l-istudenti tagħkom il-qudiem jagħtukom huma stess b'ħajjithom ir-ratt il-ħajr, ir-ringrazzjament. Jien nixtieq illejla nistedinkom u nikkonkludi b'din l-istedina. Nistedinkom biex dan li qed tagħmlu llejla magħhom tkomplu tagħmluh. Illejla qed tagħmlu xi ħaġa speċjali, partikulari, forsi li mhux kulħadd jifhimha. X'jiswa billi jkollok tifel jew tifla intelligenti, tifel jew tifla li għandhom ħafna flus, li studjaw, sar tabib, avukat, accountant, jew sar dak xtaq fil-ħajja, jekk imbagħad m'għandux valuri, jekk imbagħad miskejn jgħix indannat, jekk imbagħad f'qalbu mhux kuntent, x'jiswa dan kollu? X'jiswa dan kollu? U intom qegħdin hawn
biex il-lejla tgħidulhom lil-uliedkom li tridu tagħmlu magħhom dak li jagħmel Ġesu, tgħinuhom iqumu fuq saqajhom, tgħinuhom biex il-ħajja tagħhom jgħixuha fil-milja tagħha. Il-fidi għalhekk isservej Ġesu għalhekk ġie mhux biex jabbina b'tabija ta' liġijiet u regoli. Hija idea żbaljata tal-fidi meta aħna nimmaġinaw li Ġesu qiegħed hawn jew ġie sempliċement biex jabbina bil-liġijiet. Żbaljata l kollox. Ġesu ġie isemewha biex il-ħajja tagħna li hija rigal diġà tiegħu ngħixuha fil-milja tagħha. Biex il-ħajja tkun ħajja tas-sew, biex il-ħajja tkun tas-sew ħajja ferħana, biex il-ħajja tkun tas-sew ħajja realizzata. Dan li jixtieq Ġesu. U meta aħna il-ħajja tagħna ma ngħixuhiex fil-milja tagħha, fil-kuntentizza li aħna msejħin għalija, dak hu id-dnub, dak hu id-dnub. Id-dnub mhu xejn għajr ħlief meta aħna l-ħajja ma ngħixuhiex fil-milja tagħha, ma ngħixuhiex kuntenti, ma ngħixuhiex ferħana. Mhux għax ma rridux, għax kollha kemm aħna rridu nkunu kuntenti, imma xi jiġrilna inħabtu l-bieb żbaljat. Immorru fil-ħanut żbaljat. Immorru nippruvaw nixtru l-ferħ minn x'imkien ieħor minn għalina se nsibu l-ferħ, imma mbagħad bil-mod il-mod nibdew nindunaw li flok il-ferħ ħallasna għal xi ħaġa li ddum ftejt li ma tkampax fit-tul, illi mhix vera paċi, mhux veru għena tal-qalb. Għalhekk grazzi ħafna li ġejtu l-lejla u nitlob lill-Alla llum fil-festa ta' San Pawl biex din il-fidi li ġabilna San Pawl biex aħna nkunu kuntenti u ferħanin fil-ħajja tagħna tkomplu tgħaddu lil uliedkom kif tistgħu. Naf li tkunu mħabbtejn, naf li m'għandkomx ċans anqas tieqfu. Imma bil-mod ta' kif tistgħu, bil-limiti kollha tagħkom, ippruvaw din il-fidi li għaddewna ta' qabilna komplu għaddu lil uliedkom. Permezz mod speċjali tat-talejm tal-katekismu li tibatuhom għall-katekismu imma wkoll permezz tal-Ewkaristija tal-ħadd. Forsi mhux dejjem nifhmu x'inhi din il-quddiesa, imma jekk aħna nitbedu mill-quddiesa, żgur li maħniex se nifhmuha. Iktar ma nidħlu fiha, iktar ma nagħmlu esperjenza tagħha, iktar ma nitalmu nisemgħu lil Ġesu ikellimna, iktar nifhmu sbuħija u l-kobor tagħha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Mela issa jnumu bil-wieqfa ħalli namlu t-tiġdid tal-wedijiet tal-Maqmudija. L-ewwel nirrispondu iva niċħad, imbagħad iva nemmen. Wara mbagħad issir it-talb tal-ġenituri ma' wliedhom, il-ġenituri jagħmlu t-talba tagħhom, jirrispondu l-ulied. Ħuti Jeżies, bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-Maqmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Illum ejjew flimkien inġeddu l-wedijiet tal-Maqmudija tagħna li bihom darba l-koll ċħadna lix-xitan u l-ħażen kollu li ġej minnu. U tajna kelma sħiħa lill-Alla li b'fiduċja sħiħa ninaqdu miegħu fil-Knisja imqazza Kattolika. Għalhekk tiġħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Iva niċħad. Tiġħdu lix-xitan li jqanqal u jħajjar dnub. Iva niċħad. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni, bata u miet u difnuh għam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. Eżis din hi l-fidi tagħna.
din hi l-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna. Amen. Issa nilqgħu it-traxxix tal-ilma, sinjal tal-ilma tal-Magħmudija, waqt li jsir dan it-traxxix kulħadd ibaxxi rasu u nagħmlu s-sinjal tas-salib. Eżis ġenituri, f'jum il-Magħmudija ta' wliedkom, intom stqarrejtu li tafu sewwa bid-dmir li għandkom, jiġifieri li trabbu lil uliedkom fil-fidi mqazza biex iħarsu il-kelma ta' Alla u jħobbu lil mulej u l-proxmu tagħhom kif għallimna Kristu. Dan għaliex m'hemm ħadd aħjar minnkom li jista' jgħaddi l-fidi lil uliedkom u meta intom tgħaddu l-fidi tagħkom lil uliedkom huma ftit ftejt jindunaw kemm huma mberkin u maħbubin minn Alla u kemm ħajjithom taf tkun ta' barka għalihom stess, għalikom u għal kull min jiltaqa' magħhom. Għalhekk waqt li wliedkom qed jitħejjew fil-parroċċi tagħkom biex jirċievu s-sagrament tal-Griesma, issa ser nistednukom sabiex flimkien magħhom idduru lejn Alla u titolbuh ikompli jkun ta' għajnuna għalikom. Issa il-ġenituri flimkien ngħidu Missier Għaddejs, nirringrazzjawk tal-li għażiltna sabiex inkunu l-ġenituri ta' dawn uliedna. Il-ferħ li jgħexna meta twildu qed nerġgħu inħossuh illum għax bis-sagrament li se jirċievu int kompli turihom kemm tħobbhom. L-ulied flimkien, missierna li inti fis-smewwiet, grazzi tal-ħajja li tajtna permezz tal-ġenituri tagħna. Għamel li huma jkomplu jenuna nafdaw fik. Il-ġenituri, missier li tista' kollox. Aħna nafu kemm uliedna jiddependu minna. Ħatina l-għajnuna biex nipprovdu lilhom dak kollu li għandhom bżonn. Imlina bl-imħabba u bil-paċenzja magħhom biex bi kliemna u għemilna ngħinuhom jikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Issa l-ulied, irrid nisma'kom iktar. Il-ġenituri qed nismagħhom, l-ulied m'iniex nismagħhom. Issa ngħidu ftejt. Thank you. Flimkien, missierna li inti fis-smewwiet, grazzi tal-li tħobbna. Għamel li fil-familja tagħna inkomplu nitalmu ngħixu bl-imħabba u bil-maħfra. Flimkien il-ġenituri, missier tas-sema, int qatt ma tħallina waħedna fil-ġrajiet kollha ta' ħajjitna. Iġbidna lejk fil-qrar, iġborna l-Ewkaristija ta' kull nhar ta' ħadd. Iftħilna qalbna u moħħna għat-tagħlim tal-kelma tiegħek u għatina l-umiltà li nfittxuk fit-talb ħalli ma nimxux għal rasna imma nħalluk tigwidana bl-ispirtu tal-erf Għaddejs tiegħek. Flimkien, missierna li inti fis-smewwiet, grazzi tal-li tmexxina u tallimna. Għamel li l-familja kollha tagħna tgawdi mill-grazzja tas-sagramenti tiegħek. Mulej Alla li tista' kollox, minnek ġejja kull xewqa tajba. Ilqa' talbiet ta' dawn il-ġenituri u dawn l-ulied. Int li bdejt fihom din l-opra tajba bid-don tal-Ispirtu Santu għas-salat tmiem. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Issa nistiden lilkom eżis ġenituri biex issa li ġeddittu l-weda quddiem Alla, il-weda tal-fidi, u ġeddittu wkoll ix-xewqa tagħkom li tgħaddu din il-fidi, tgħaddu lil Ġesu lil uliedkom,
tanquhom waħda u tbusuhom. Taddulhom dan kollu bimħabba kbira. Tistgħu tagħmlu issa. Nistgħu nagħtuhom ċabċiba kbira. Nibqgħu bil-wieqfa issa ħalli jersqu l-offerti lejn l-artal u nkomplu bl-Ewkaristija. Fuq dan l-artal hawn jien mulej, hawn jien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta li qed nagħmlulek brat ta' ħajra l-bosta u bosta ġejt illi jintfawwart fuqna bil-miġġja tal-Apostlu Missierna San Pawl f'din il-gżira u għamel li naqdu dejjem lil kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-providenza tiegħek tal-għaġeb, intritt li l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal-ġid tagħna żammejtu hawn 3 xhur u għoġbok li l-qagħda tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li xandrilna l-fidi u l-Missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-Anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u intennu bla għeda. Sanna e
Osanna Kristu mulej. Osanna, Osanna, Osanna Kristu mulej. Gloria tal-mulej. Is-sema u l-art mimlija bil-glorja tal-mulej. Osanna, Osanna, Osanna Kristu mulej. Osanna, Osanna, Osanna Kristu mulej. Fi-seni mulej. Imbirek, imbirek min ġej. Fi-seni mulej. Osanna, Osanna, Osanna Kristu mulej. Osanna, Osanna, Osanna Kristu mulej. Għaddejs tas-sewient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa il-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi Frank Refalo u fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzo malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu
jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit tiġrib, issa ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi li xulxin. Nejdu flimkien, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Għat-qarbin ser ikun hawn 7 saċerdoti qarbnu, nersqu lejn l-eqreb saċerdot, ser ikun hemm ukoll saċerdot fuq in-naħa ta' wara tal-Knisja. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Sa kif aħna fis-santwarju tal-Madonna, nistedinkom il-kol tqumu bil-wieqfa u ngħidu 3 Ave Marijiet lil Madonna l-bżonnijiet ta' wliedkom, għall-bżonnijiet tal-familji tagħkom. Impoġġu f'riġlejja il-lejla id-diffikultajiet, il-preokkupazzjonijiet kollha li għandna. Nagħmlu sekonda skiet qabel biex kulħadd jagħmel l-offerta tiegħu, it-talba tiegħu. Iressaq quddiem il-mulej permezz ta' Marija id-diffikultà tiegħu fis-skiet. Nejdu flimkien, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbejn, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mit-imbejn, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba', Orġu minna mingħajr tija. nitolbu. O Alla li tista' kollox, Inta kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġġja tal-Apostlu missierna San Pawl fostna. Għal-merti tiegħu għatina li jitqarbina mqazza li għamilna, nibqgħu sħaħ fil-fidi li uġabilna u nitqawwew biex nagħmlu kull ma hu tajjeb bi Kristu Sidna. Amen. F'din il-festa illum inkantaw l-innu talba l-innu tagħna l-innu Malti. Għandkom is-santi wkoll fil-bankijiet biex teħduhom magħkom il-karta li tlabna minn fuqha tħalluha fil-post. Permettu li qabel ma mmorru nirringrazzja lill katekisti u lill kummissjoni kateketika li ħadet ħsieb torganizza l-bieraħ u l-lewm. Nirringrazzja li tmexxija tas-Santwarju ta' Pinu lir-Rettur Don Carm Refalo, nirringrazzjaw il-kor, nirringrazzja l-kappillani li qegħdin hawn fostna, ma fuq kollox nirringrazzja lilkom li qegħdin hawn, lilkom li ġejtu. Grazzi mill-qalb u nawguralkom verament kull ġejt. Issa ikun hawn il-kant tal-aħħar imbagħad noħorġu bil-mod. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.